Jekkiex l-ekonomija, il-qasam tax-xogħol, is-saħħa, l-ambjent, il-libertajiet ċivili, l-intern, it-trasport jew il-kultura, dan il-gvern f'kull qasam huwa aħjar mill-gvern ta' qablu. L-uniku ħaġa li gvern preċedenti kellu aħjar minn dan il-gvern hija l-oppożizzjoni li dak iż-żmien ma kinitx distruttiva u li ħadmet għal ġid u l-istabilità tal-pajjiż. Sostna dan lil folla mdaqsa il-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd filgħodu. Il-feel good factor ma toħolqux kanzunetta. Il-feel good factor toħolqu għax jikunaw nies li għandhom ix-xogħol, pensjonanti li tiżdidilhom il-pensjoni, kontijiet li jkunu orħos, childcare li jkun bxejn, li kull sena meta jasal il-budget tnaqqas it-taxxi li n-nies fil-bwiet tagħhom meta jfittxu isibu aktar flus. Dak illi jagħmlu. Il-Prim Ministru saħaq li dan kien possibbli għaliex dan il-gvern huwa wieħed illi ma jibżax jieħu d-deċiżjonijiet, għal kuntrarju tal-gvern ta' qablu. Hawnhekk il-Prim Ministru semma il-mediċini out of stock li qabel kienu problema li issa issolvi tal-kollox. Li għamilna differenti li tajnijom lodda biex jaħdmu. Daħħalna sistema ta' management li verament taħdem u hemm gvern li verament jaf xiġifieri li tmexxi l-affarijiet. Ġifieri il-problema ma kienx in-nies tekniċi, il-problema kienet it-tmexxija politika li ma kienx tafx qiegħda tagħmel fuq din l-issue. Setturi ieħor li kien problema kbira u li għadu joffri sfida huwa dak tal-infrastruttura u traffiku. Il-Prim Ministru rrefera għal pjan tal-Oppożizzjoni short term għat-traffiku li dam xhur biex tlesta u sostna li l-ftit proposti li fih juru nuqqas taħsib. Il-pjan ta' Simon Busuttil għat-traffiku huwa li jagħmel pjan. Temnuha hekk hemm miktub. Hawnhekk ukoll saħaq il-Prim Ministru kellna gvernijiet preċedenti li tefgħu kollox taħt it-tapit u injoraw il-problema li kompli tigrava. Semma fost oħrajn il-junction tal-Kappara li se toħloq sena u nofs ta' sfidi sakemm titlesta, però kellha ssir għaliex dan huwa gvern li jieħu azzjoni. Assigurakom li dan il-gvern ħajkompli miexi b'enerġija, ħajkompli miexi brieda kbira biex verament dawn ir-riformi li għamilna jkunu r-riformi li ibidlu il-pajjiż darba l dejjem għax verament Malta qed tinbidel.